Diversi impjegati li jaħdmu mal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi jinsabu irrabjati ferm għall-Gvern peress li ma nataw ebda għajnuna finanzjarja waqt il-kriżi tal-COVID. Ħaddiema li tkellmu mal-Kamra tal-Aħbarijiet tagħna stqarrew li qed iħossuhom minsin u mwarba minħabba l-fatt li dawn prattikament ingħataw il-ġenb u ntesew. Qabel ma faqqet din il-pandemija dawn il-ħaddiema kienu jaħdmu fuq bażi part-time 20 siegħa fil-ġimgħa. Ix-xogħol tagħhom kien ta' play workers mal-istudenti tal-klabb 3-16. Iżdek kif ingħalqu l-iskejjel dawn spiċċaw jaħdmu biss għal madwar 4 sigħat fil-ġimgħa, bil-bqija tas-sigħat jinqatgħu mill-lif. Peress li dawn il-persuni jaħdmu fuq bażi part-time, l-ammont ta' lif li huma intitolati għalih huwa biss ta' ftit sigħat. Għalhekk wara l-ewwel xahar dawn spiċċaw mingħajr ebda dħul. Jidher li dawn il-play workers talbu biex tinħarġilhom it-termination letter tal-impjeg tagħhom, iżda l-Gvern baqa' jwebbes rasu biex din ma tingħatax, bil-konsegwenza li ma setgħux imorru jirreġistraw u japplikaw għal benefiċċju tal-qatt. It-tħassib tagħhom hu li għalkemm kollox jindika l-iskola sajf se terġa' tiftaħ mill-ewwel ta' Lulju, ħafna minnhom se jispiċċaw bla xogħol peress in-numru ta' applikazzjonijiet għal skola sajf naqas mod drastiku.